Id-Duluri ta' Ġiżu, hekk magħrufa x-xbija ta' Sittna Marija żżomm lil Kristu mejjed f'Niċċa Żgħira mal-ħajt tal-Kunvent tal-Franġiskani fit-Triq San Pawl fir-Rabat, niċċa li fuqha se jsir restawr estensiv. Xbija li ma' żminijiet ġibdet il-qima tar-rabtin u ta' bosta Maltin. Iżda minkejja li tinsab mitfuna f'rokna, din tiġbed lajn ta' eluf ta' turisti li ta' kuljum jgħaddu minn din it-triq li mill-qalba tar-Rabat tieħdok għall-imdina. Il-Gwardjan tal-Patrijiet Franġiskani Patri Martin Koleiro ħabbar ma' News li tnieda proġett ta' restawr sabiex din ix-xbija mirakoluża u devota tiġi restawrata. Beħsibna nagħmluha niċċa ġifieri ħġieġa sħiħa u hi titla' l fuq tiġi livell tan-nies biex dak li jkun jieqaf hemmhekk biex jitlob mhux speċi ħares isfel il-bankina biex jitlobha. Patri Koleiro jgħid li oriġinarjament ix-xbija kienet proprjetà ta' familja magħrufa fir-Rabat bħala ta' Maqmaq u fi żmien kienet tinżamm fir-residenza privata tagħhom, faċċata ta' fejn tinsab illum. U dak l-inkwatru kien minn dejjem devot f'din id-dar privata u dan ir-raġel li fost oħrajn kien isensel il-kuruni kien bniedem twajjeb ħafna. Però anke kien jgħaddu xi nies minn hemmhekk kien idaħħalhom biex jinvestawha. Kienet faċċata tal-kunvent taqsam it-triq hemm l-ewwel dar li ssib kienet fit-tieqa tagħha. Anki nismagħhom jgħidu pereżempju kien idaħħal in-nies jgħidu posta Rużarju jew islimu qaddisa jew kantaw is-Salve Reġina. Dan ir-raġel twajjeb kien ta' din ix-xbija lil Patrijiet Franġiskani li minħabba l-qima li r-rabtin kellhom lejha xtaqu li din tibqa' tiġbed id-devozzjoni propju fit-triq. Turisti imma jieqfu ħafna nies li tħoss li għandhom rapport intimu ma' din ix-xbija. Ikun hemm ħafna wedid matul is-sena, ġifieri fi żmien dik kienet miksija bid-debijiet, mbagħad pruvaw li jisirquha, ġifieri hemm il-ħġieġ għadu markat bid-daqqiet li jridu jisirquha, ma mbagħad il-Patri ddeċidew anke biex ma tiġbidx lajn neħħula d-deb kollu żammejnilha xi ħaġa, rraġġielu ftit stilel emmulaw. Patri Martin Koleiro qed jappella l-għajnuna tal-pubbliku sabiex dan ir-restawr komplet isir għal kif din ix-xbija hija fil-qalb ta' kull rabti u rabtija. Tfal mal-ġenituri tagħhom anke żgħażagħ jieqfu qudiemha u tarhom jitolbu jixalu x-xamat. Tifhem jiġifieri hi xbija meqjuma ħafna marbuta ħafna mar-Rabat, jiġifieri id-Duluri ta' Ġiżu. Hekk isibuha, id-Duluri ta' Ġiżu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.